Id-dera majestuża tal-Funtana ta' Tritoni tiġbed lajn ta' dawk li jkunu deħlin il-Belt Valletta. Iżda tul is-snin l-istruttura tal-Funtana sofrit għad taħsarat tant li llum hemm ħtieġa ta' restawr. Dan wassal biex id-Dipartiment tal-Kuntratti ħareġ sejħa l-offerti biex isir ir-restawr, l-operat u l-manutenzjoni tal-Funtana. Il-perit tal-proġett, ikkoordinat mill-Ministru tal-Infrastruttura, spjegat li l-iskop tal-Funtana u li tmur lura għal kif kienet meta saret. Il-metodu ta' kif aħna konna naraw fir-riċenti l-ilma kif kien jgħaddi issa ħajkun iktar qawwi biex aħna immorru lejn dak li kien maħsub oriġinarjament bħala diżinn ta' Funtana. Il-perit Mirej Fsadni kompli tispjega kif irid isir xogħol fuq is-sistemi ta' dawlu l-ilma, intervent fuq il-bronz, restawr fuq il-ġebla u tkabbir tal-pump room. Il-bakterja Legionella fl-ilma kienet waħda mill-kawżi biex is-sistema tal-ilma twaffqet, iżda ma kienitx l-uniku raġuni għaliex illum mill-Funtana mhux ħireġ ilma. Imma l-iktar raġuni importanti kien biex aħna jinxef is-sotterran, il-passaġġi sotterranji ta' taħt din il-Funtana biex imbagħad aħna meta nibdew ix-xogħol inkunu nistgħu diġà nibdew fuq pedament xott ħanajdu hekk. Taħt il-Funtana hemm kumpless ħieħ ta' pajpijiet u makkinarju li jiċċirkolaw l-ilma. Ma' restawratur kien itkawki dorna dawn il-passaġġi taħt l-art, spjegalna kif kienet taħdem is-sistema u l-iżbalji li saru meta saret xi manutenzjoni fl-imoddi. Saru skont is-sena u l-arti, però billi saru bil-istatu jibqgħu hawnhekk fuq il-post mingħajr workshop tajjeb, kienu ristretti u limitati fl-intervent kif għandhom jagħmluh. Sarat li saru biżmien ikkawżaw biex tiżdied kolonna ċentrali bilan li toffri iktar appoġġ. Kolonna li saret minn Vincent Tapap, l-istess diżinjatur li ddisinja l-kumplament tal-Funtana. Din il-kolonna trid titneħħa fil-waqt li kif isser kif illum il-ġurnata jeżistu prodotti li jistgħu iżommu il-figuri mitoloġiċi kif suppost. Illum jeżistu tipi ta' kimiċi li wieħed jista' japplika fuq l-istatwi tajjeb biex il-patina tal-bronz tinżamm kif suppost tingħata applikazzjoni ta' xema protettiva. U stmat li l-proġett jieħu sentejn biex jitlesta.